daw kolla li jibatu minn problemi ta' smiħ, partikolarment bil-kondizjoni ta' tinnitis, issa se jkunu jistaw għawdu minn terapija li taffi din il-kondizjoni. Dan se sir grazzi għal professur Andrew Berras, e kifħa inizjattiva sa' il klinika tiegħu law dent issa se ma' di tinnitis klinik fl il fornitu e u terapija ta' din il-kondizjoni. F'intervista ma' One huwa u għaspiega il-kondizjoni ta' tinnitis. Tinnitis u għahos li bnidem jisma fih. Issa jista jkun hemm ġiex tipi ta' għandek objective u subjective xi L-objective huwa xi ħaġa li pereżempju jkun l l-alpet, ħabba ta' interni ħsejjes ta' ta' proċeduri li jsiru u li probabbli tabib jekk jużas l-istetoskop jista' jismahom. Subjective huwa xi ħaġa li qed fil-moħħ pero u għakawzat minn problemi fil-widna. ċi berrast kellu mukoll dwar kif seħdan l ftehim li permest jow l-klinika l-Audent Clear issa seri kolla għadċess għal-licenzja medika ta' din it-terapija. Konti ġanaf bil-kumpanija barra minn Malta Detinetus klinik, ma meta studijajt l-Ingilterra kont ikollok tiġajdi għata daw il-kumpanija u ma' kumpanija gbar fej jamlu ricerka taħħom, fej jamlu, ikollom suċċess u għavviċin għajtom u interessaw ruħom li għamlu partnership u jkunu jistaw it tuni il-licenzja biex nuża terapija taħħom. Bil-fuq min 20 sena esperienza, xi berra deskrivaw kol din il-kondizjoni pala wahda komuni. Bazzikament għaw 22% tal-popolazzjoni ta' dinja li għandu xie t-forma ta' tinnitus. Essa, Issa, liktar problema ta' tinnitus u għal-istorbju. ċfili l-istorbju kawza t-tinetus. Long exposure, minn kien jaħdem fl-istorbju, posti ta' advertimenti kolli ħafna zazax li jkunu jaħdmu anke bħala DJs li għandhom problema ta' tinnitus u mwix faċ li għax jaffetwa għalom il tal ħajja ton os ħafna ħafna. U għatem jiddeskrivi terapija li jissa setkun għadċessibli għal-daw kollab din il-kondizjoni kollu xe berras, inkludaw kol appels juwi. il terapija jismu Desensitization Therapy. Bazikament, inti jt-t-ddurr il-moħ li ma jkunġa sekk sensitiva għal-dal-ħos u jitbaxħa. Tista t-preveni t-tinnitus billi t bżal u id-nejk. ċfiddik ħagġa importanti qabel ma t-prova t rehabilitation għal-tinnitus. <rsug>